Il-Perit il-Musical, spettaklu uniku ta' kant, sfin, mużika u filmati autentiċi. Spettaklu li permezz tiegħu se tingħata stampa lejali tal-ħajja tal-Perit Dom Mintoff. Dan wara riċerka estensiva li saret fejn kollox se jitwassal blaqta artistika u kreattiva. Spjegalna dan il-kittib u d-direttur ta' dan il-musical Brian Bonici. Wasanna fil-fazi finali fejn ħanamlu mill-aħjar li nistgħu biex inwasslu lill-pubbliku Malti li ġej jara dan l-ispettaklu il-ħajja, il-ħsibijiet, l-arfien dwar Dana Dom Mintoff. Dom Mintoff illi qed infakru il-100 sena mit-twelid tiegħu. Fl-iskript Bonici għad attent li jkun fidil lejn il-ġrajiet li seħħew biex sawru lil Perit bħala l-aqwa statista li qatt kellu pajjiżna u biex jagħti stampa ċara u realistika tas-sitwazzjonijiet li jgħix fihom il-Perit. Dan kollu biex jieħu l-ħajja fi ġraja ta' żewġ studenti, ġraja li seħħġu l-Università ta' Malta u hawn is-sorpriżi mhux se jonqsu. Sena laqta ta' ġrajja ta' żewġ studenti li qegħdin f'kors universitarju qed ifittxu jirriċerkaw dwar Dom Mintoff u għażlu dal-personaġġ biex ovvjament joħolqu skript u ovvjament iġibu l-credits tagħhom hawnhekk għall-Università. Kollox hemm 28 kanzunetta li se jiġu interpretati minn bosta kantanti stabbiliti. Il-mużika hija kollha xogħol oriġinali tal-kompożitur Dominic Cini li spjegalna kif il-mużika kienet amalgamata mal-kitba b'emozzjonijiet differenti. Il-tip ta' mużika skont il-lirika li jkollok. Hemm ħafna mużika li ħatolqot il-kulħadd minn żgħir għal kbir. Jiddependi hemm xeni ta' ferħ, xeni ta' biki, emozzjoni. Hemm ħafna mużika li ħatolqot ħafna lil dawk iż-żgħar u l-kbar ukoll.